Issa e-book ikun ktir flok fidejna nqalbu l-paġni hekk. Ikun fuq il-computer. Aha, hawnhekk. Bravi, mela se jalli qattu attenti jintom u fimtu x'qalet il-teacher. Mela. Issa meta l-miss tixellulna nistgħu nibdew naqralkom l-istorja. Għadu attenti għax storja sabiħa. Fido kien kelb sufi u ċkejkem li kien jgħix ġodar kbira. Flimkien mommu u ħutu. Kien kelb bilaqal ħafna. Kapaċi jiekol mingħajr ma jħammex. Jinħassel sew u jobdi lill-ommu. Iżda kien hemm ħaġa waħda li kienet tinkwetaħ ħafna. Fido ma kienx jaf jinbaħ. Ommu kienet spistejlu biex ma joqgħodx jinkwita għax hu kien għadu żejlu. U meta jikber tiekol jitgħallem jinbaħ. Madana kollu, Fido kellu qalbu maqtuha. Ħutu kienu spiss jinkuħ u hu tgħidx kemm kien jiddispjaċih. Għalhekk Fido ddeċida li sakemm jitgħallem jinbaħ jistaħba x'imkien. Il-mama ta' Fido qed tgħidu: "Tinkwetax Fido, ma tikber ftit ieħor titgħallem tinbaħ." Dak il-ħin ġiet mogħoż aħdejh.